Tfisser ħafna ħafna ħafna. U s-sandu koll l-ewel personalità li għan taqma xallum, ja personalità kbira, nistaj dem nuhu gos mental taqma xafu. Sibtek u dem ikunem raġuni. Għalix d-darba se nitkelmu koll fuq il-50 sena karriera taħħa muzikali, apparti minnek u koll. L-album il-ġdijt, Forever Young, Signori, għet nireferi ħatħlif Meros Mallija u Eda maħu għallino, għanatu għamerba! Hello, beauty! Minn mwati t-tarġa, grazzi! Ħafna ħafna, grazzi Lino. Foġġu foġġu su taqom. Kif inti? Kif tara nipinġini? Forever Young, Mr. Kartli. Naf illi l-ewenet naf li taqblu ħafna. U għalek ġibni kon flimkien illum. Mux għax ma l-oħrajn li, tamma zewċ ċaħwa li jenbta narra mir-Rose, dem niftakar Flino. Il-ħabel u s-satal. Il-ħabel u s-satal. Pero hemm xi ħaġa li jekk forsi ma taqblux fija? Ma għax naħseb ta'. Daqshekk jiġri. Li għaliex anke pereżempju mill-ikel, hemm ċerti affarijiet li ma jkollhomx pereżempju, bħalqa qoċ ma jħobbux pereżempju. Laqas fnik jagħmlu d-deni. Jagħmel id-deni. Inti wkoll? Le jien ikollhom il-fnik, tgħid minn mexmex mal-ħadma. Isma, għalux dew. Għadna ħafna kull sitajiet, kemm ma Mary Rose kif ukoll Malino, però li xtaqt ukoll qabel ma ngħaddu għall-ewwel parti tar-riklami. Wara 50 sena, Mary Rose qalet ħatieqa mill-karriera tagħha li ndim nilgilla tipo għatanna bżonnok, għalla jbirek, għadek saħħita. Dejjem iġi xi ħaġa jimbutta li l-warrani u nerġa nibda. U d-darba ta' tek imbuttatura kbira. Imbuttatura kbira. Forever Young. Forever Young is-single mill-album Mary Rose Mallija li l-album kważi kważi ġie kommemorazzjoni tal-50 sena. Kombinazzjoni ġitek. Ħanitkellmu fuq qed naraw ukoll xi viżwali hemmhekk dak ir-ritratti. Ċirrajtu fuq Facebook jien mill-ewwel għad xi ġmiel. Il-cover tal-album. Ħafna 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 vera ħarġu sbieħ proset ukoll ta' min kienet l-idea, però qabel xejn nixtieq infakkarkom tistgħu titlu fuq il-Facebook page ta' sibtek, tagħtu l-kummenti wkoll Mary Rose Mallija, parti minn hekk ukoll ngħidilkom li għandi l-ewwel kompetizzjoni ħanqulilkom għalha taraw sew. Ta' żarbun tiegħi, grazzi lill-bata, għażlu żarbu li besin u xi ħadd minnkom ukoll jisterbaħ żarbun għall-għażla tiegħu, grazzi lill-bata, infakkarkom itlu fil-kompetizzjonijiet u kkummenta għax dawk il-kompetizzjonijiet huma kollha tagħkom u hemm ukoll tal-Ordis Opticians itlu issa u iktbu l-kulur, anzi l-kuluri tan-nuċċalijiet tiegħi. Dejjem qabsu like fuq il-logo u għamlu xeru, kommentaw u xaħat minnkom kol jisterba 5 u 20 euro xjon fuq minnant l-Ordis Opticians ifakkarkom il-jissa il-rebbiħa kolla ta' xar. Li għedin fiħ ta' april se jintrebħu fl-ewel 7 Mejju. Fl-ewel 7 Mejju għan nħabru il-rebbiħa kolla ta' dan ix-xar. Ibqaw miegħi minn ftit ieħor kifatilkom għandna ħafna kurzitajiet. Ħan nitkellmu wkoll anke mill-affarijiet laqdam magħna Mary Rose, ħan nitkellmu wkoll mill-karriera passata tagħha, ħan naraw ukoll ġara u ħafna kurzitajiet li ma kontux tafu dan kollu minn hawn u ftit sekondi oħra. Ibqaw magħna l-bqija, ħalluh f'idejja, ibqaw hemm. Ekku, l-ura maħna ma' Mary Rose u għalino, nishtiq minna unek u koll nir-ingrazzjaw, nati applaus u koll l-ġon minn ġeġe kriko fotografi, illi kunet juhur ritratti, anki ta'kom, ġi firissa għara xin jispicċa l-program, mezzat titlu fil-pagġna sibtek fu Facebook u s-sibur ritratti koll l-emmek, u t-istaw nka tamlu cover bjom fil-Facebook għamlu għintom. Mela, Mary Rose, għan ibdew naqra morru l-ura fizmin, inti kont irbaħt il-Malta Eurovision, dak izmin il-Malta song. Dan kienu jagħmlu festival u mbagħad il-finali kienu jagħmlu fuq television. U jiena kelli l-imħabba u fejn tistrih il-qalb. Qallu li trid tiddroppja waħda minnhom. U ddroppjaw li l-imħabba, insomma, u tawa l-ġoku tajjer. U mbagħad fuq television l-imħabba rebħet u Helmi Kallef ġiet it-tielet bla sfur ta' ċomp. Għadni niftakar is-songs kollha ġifieri. Aw, memorja vera. Bad għaluli inta dek żgħira dak iż-żmien kelli forsi xi 18-il sena għaluli għad tilħaq tmur. Bagħtu lil Joe u l-Helen għax kienet sa tiżewweġ ġifieri biex itwa ċans, għaluli u lili bagħtuni ġaġġu biex nara ħalli. Ma, għalla kien ħobba ġdeb nizaqqafom, ma kienx jgħidu. Pero, mbagħad l-Eurovision se qatt ma. Le, ma kellix lak, għax darb'oħra wkoll meta rġajna bdejna nidħlu
Tħalt bil-kant marbu b'Tefkira, kompożizzjoni ta' Reaġus u Alfred C. Sant. U badaħlu rġal fajna, għax għalu ħanġib il-rekord kampini tiegħi mill-Ġermanja u ħanirbaħ jien. U l-qas daħlu rġal fajna, għet mela dal-festival mhux ħajf għalija. U l-Ġermanja wkoll qalu li Mary għalli mhux hemmhekk għax imbagħad wara ma nbijawx diski. Għax l-Eurovision għalihom. Imbagħad għamilt 16-il sena hemmhekk, jiġifieri kelli hit record, ma kellix bżonn li mur pereżempju Eurovision. Dejjem irrappreżentajt il-Malta motiħor. Ħares il-qoddim. Motiħor. Għax kelli pereżempju television shows min jaf kemm il-darba kelli television shows ma' Manfred Sexauer li jisu Pippo Bawdo tal-Ġermanja. Fil-fatt għandi filmati ngħid kemm mi sabiħa Malta u morru Malta għax il-karattru tal-Maltin mhux bħalu u ġifieri kont għadni qas biss tallimt il-Ġermaniż bdejt nagħmel. Dejjem tajt promozzjoni tajt pajjiżna. Lilu inti minn dejjem ukoll anke fix-xena tat-teatru. Jiena l-ewwel kont anke nirrexta. Però żied ħassejtni żied komdu backstage. Stage manager, jiġifieri nagħmel settijiet kont ma' kumpanija. Namlu l-Penthouse u anka ma' kumpanijiet oħra nagħmel musicals u hekk jien issa xogħli iżjed jiġifieri nagħmel barra li għandna l-ħanut naħdem nagħmel settijiet u nimmaneġja x-show li nkun jagħmel. Salino għandu vena ta' komiċità jisu l-papa, għax il-papa kien jiġifieri minnu ħaddieħ. Imma jibża mill-memorja, veru Lino? Nippreferi nkun qiegħed ta' wara u neħu piċir żiet anke l-ewwel nett minn ma jkunx jaf, wara għandek storji oħra. Il-backstage għandek storji oħra għandek jiġifieri il-backbone. Responsabilità. Ekku jien kif dejjem ngħid ma tissemmi tajjeb u minn hawnhekk nuħu spunt ukoll. Aħna jiena taraw li mmexxi l-programm vera ħafna riċerki kollha hawnhekk kollox miktub. Imma l-produzzjoni ma jkun hemm x'aħna. Però mbagħad kieku m'għandix nista' wara l-kamra u d-direzzjoni fil-tim kollu kif. Aħna katina, aħna jiġifieri il-backstage u l-atturi minn għal xulxin ma naħdmux. Jibir bil-fors, irrid tkun hemm dak iċ-ċelt. U għandek xogħol ieħor ukoll ma tlix part-time. Taxi driver ta' Mary Rose. Eżatt, eżatt. Mhux biss. Meta kelli hit record il-Ġermanja kont ġejt u kantajt f'disco hawnhekk, insomma. U ġimgħi għaj. U n-nis bdew jgħidu jonda bodyguard ġdid Mary Rose ta'. U kien Lino. Għaxu dejemek, dejem, dritma ta' talaħ, ġifiri, għandek bodyguard tajja. Ma stajx ma nsemmi lek xirroni. Jina niftakar Jose Coppini li nsellmu għal-memorja tiegħu wkoll u fuq kollox ir-Roni li meta kont żgħir u x'imdu nagħmlu riċerki tagħna, indunajt li għaddew 21 sena. Mela, mela, mir-Roni. X'memorja għandek? Huwa ilu xi ftit ġimgħat ġabu ftit fih programm nostalġija. Eħe, tjamlu teledrammi. Eħe, u jingħat il-kelma gentleman ġiet ivvintata għalih, Josie. Tant kien gentleman u tant kien u qed jaħdem miegħek u jammira lilek, pereżempju, u kien jgħidli. Kemm bit tajba Mary Rose ta', kemm inti tajba, u ngħidu int mhux ukoll. Xi ġmielu. Vera kien raġel u l-irġiel. Xina meta speċja minn konna din nagħmlu Sound of Music, kien tiġà daqsxejn ma jiflax. U konna neħu ħsieb ukoll. Skont dik is-sena tar-Roni. Hekk ħossu mitlu u din ma ngħidu koraġġ u kien ħobni għax kien anke nittilgħu it-taraġġ taw il-datamenter ran. Kien jgħidli mnalla, minn ma trid tagħmel koraġġ. U jgħat t-tħossu miġuħ. Jien niftakru ħafna kol xaġa vera sabiħa tar-Roni li Mary Rose, mux għax fitxa, ma tanti parti kantanta, jgħatriċi brava u koll li stajna naraw fih dan ir-Roni. Illi kien ikun hemm il-fażijiet fejn ġieli kont nitħassru wkoll ħankun onest dak iż-żmien għax kien għaddejjin. Kont ikun naf li kien għaddejjin il-fażi. Nitħassru kont ngħid Marija vera qed nittratta ħażin. Però kien hemm partijiet illi fejn kien hemm komiċità u tajjat miegħu hekk u fejn kienet veraturi li dil-mara l-kemm tajjat mar-raġel tagħha imma tħoss ħafna li ħu tħobbu. U ħana sibna silta minnu, ħan naraw flimkien. Proset. Issa qod attent ma ġilek xejn inti taf. Għax labatek tagħmel vista l-isptar, sinjal li hemm xi ħaġa. Vista tal-isptar mhux ċajda, ma neċessarju wara kollox. Nikber jgħid, mhux niċħin.
Jħasra Ron, kieku ġejt miegħek kont inkun naf sew x'għandek u x'm'għandekx. Ma ila forsi jgħidulek, ma mhux għalissa, eh? X'qed tħawwad Ron? Le għax in-ners li għandu t-tabib hemm x'isimha Nadja. Nadja. Għadik tiġi xi ħaġa minnha hux. Tiġi minnha? U mur ħawwad lem x'kull waħda? Stenna żomm. Iva t'għandek raġun. Għax dik ara in-nannu tagħha jiġi l-kuġin tan-nannu ċens tiegħi. Ejwa, għax meta konna żgħar, in-nannu ċens kien joħodni għand il-kuġin tiegħu. U dak jiġi in-nannu ta' Nadja. Imma fejn tistaqsini dak kollu issa ħejn. Dak kien episodju emozzjonali ħafna għaliex jien kont qed naħseb li kellu xi ħaġa serja. U f'dik l-episodju tgħidx kemm bkejt. Bkejt veru. Kien għadu kif miet il-papa tiegħi insomma ftit qabel. U bdejt timmaġina li veru r-raġel tiegħi għandu xi ħaġa. U Ġewsi qal li kemm bkejt nita' hekk biex iċċajta. Fil-verità, meta mbagħad beda jixxandar Roni, kien vera ma jiflaħx mort narah, għalli ħa tibkini veru, mer tattu. Ta' minn li xekk għax ma reġax niġi narak, għalli ħa tibkini veru. U vera bkejtu rajn. Għax mitu mbagħad. Ħassejta l-firda tiegħu. Għax tant konna flimkien u tant konna ngħinu l-xurxin u kien komiku intelligenti. Komiku intelligenti. Jiena dejjem kelli fortuna illi ħdimt ma' nies veru tajbin. Dejjem. Inselmu għall-memorja ta' Ġewsi Kopra. Żgur. Ħalla ħafna wirt warajh. Mary Charles, meta mbagħad bdiet l-avventura tiegħi l-ewwel darba l-Ġermanja, kien hemm Mary Rose oħra. Kienet ġar reprezentat l-Ġermanja ġifiri Eurovision Week, għaluli ħajkonna nbidlu ismek ta' għaluli għettilom xiex jien. Dak iż-żmien kont qiegħda nagħmel tour madwar Dovjanello l-Italja. U kont għamilt Notte delle Stelle l-Italja. Insomma, kien hemm Claudio Villa u nies kbar. Għaluli millum il-lem inti Mary Charles, għattilom jiex ikruwa Mary Charles. Għaluli, drajtu, kollu. Għamem s-silta minn Mary Charles, għamem s-silta minn l-kanza, t-fobu għallari ħafna. Mary Charles, mela, ħalli lafu l-loba tal-abbona trattorija del nonno. Grazzi l-nonno ta' del-loba ħantikom il-menju kull wieħed. Għandkom minuta ċans, tiddu tajdu kieku xtażlu. Inti tajd li xtażel Lino bħala plat prinċipali u Mary Rose. U Lino jgħid li xtażel Mary Rose. Titlaq il-ħin issa, ilbes. Titlaq minuta tistgħu saqsuni. Saqsuni. Somma jien ukoll ta' bil-lenzi sax kieku ma tarax. U jibu x-xorta. U jibu nuċċali wkoll. Main course. Main course. Saqsini, Lin, saqsini fil-każ. Għajd li per eżempju fuq hemm, fuq hekk, Mary Rose, x'taħseb? Jiena fejnem il-laħam naħseb. Proset? Naħseb il-ħut, eh? Proset u kol, Iva, sewa. Tajt, istatu taqtaw il-platti li muma. Mela, Mary Rose għalt li meta kellimni għabel il-program li kiku wiet għazel xaħġa bil-ħut u li jino għalinna li għazel bil-laħam. Plat principali bil-laħam, issa narawek tajtu xewle. Fada l-axħar l-esti. Mela nistgħu waqfu l-ħin, ibdinti Mary Rose. Għandi ħelek l-affarijiet ta'. Black Angus Chateaubriand. Chateaubriand, ok. Black Angus Chateaubriand u inti, Lino? Fresh.
Fresh fish al kartoċċo. Vera ta' full xirxin ta' vera, u ma kellix dubju. Prozet, tejlintom. Erbaħtu r-regal, għalli hemmek, għalli hemmek. Mill-la buona ta' storja del nonno. Għalli klub kresċa fl-imkien xie darbo. U vera ta' full xirxin. Aħna sibna filmat ukoll. Meta għamilta fil-konkors kanzotta Maltija 1995. 23 sen ilu, jena fl-imkien. Tajtni għataja ta' duħ minn ta' senjuri. U għenti, ija nobli tal-ibliet Alessandro il-tawlin Isabella Min kien jajt li sensibek dan naħit Tajtni għatajn maraftek malli rajtek Olt moħbi fitlamu fil-mantar Xebba helwa mal-dan qalbi kolli naħseb Ġibek lejna fil-kampanja min tixħmar Jena s-Sahara tawil Ma nistax ma nsemmilix il-Sahara. Baħti u maħla mija, jrajt. Ħafna, ħafna. U ħamorru safa għaffariet iktarek, seri, fit 23 ta' novembru u koll, nistax il-seni u t-liftu l-mama, u naf kem kienet strumentali għalikom u koll. Kem kienet fister għalikom? Ħafna, ħafna. Jena specialment, jena fl-axħar, għamilt jisu l-axħar 13 il-ġernata, day and night maħħa, maċċaqlaqx minn maħħa, bil-kem kont imur naħasel, id-dar iġbiri, U jena qabel ma mietet sirt nafa iżjed. Thanks to Herman Bonacci u l-Madonna taċ-ċoqqa li fdali l-parti tal-om. U bdejna nitkellmu ħafna jien u hi. Għax inkont taħsibha tindaħalli ħafna minn dak it-tip li noħroġ anke meta rġaj ġejt mill-Ġermanja. Insiba fil-gallerija tistennieni. U kont ngħidilha għamil 16 sena l-Ġermanja nħu ħsib tiegħi nnifsi, ma nafx nħu ħsib tiegħi nnifsi. Imma mbagħad qalt li meta kellha lili kellha postnatal depression u kienet vera lili trid tipproteġini bi żgur trid tagħmilni ġobozza bi żgur ma jiġrieli xejn. Tara. Mela, mela. Ma nistgħux ma nsemmux il-papa. U l-papa kien il-mentor tiegħi fil-fatt l-album il-ġdid dedikat għalih għaliex. Ara, kem kien sabiħ. Il-papa kien... U kien dejjem jgħid li Mary Rose inti l-karriera tiegħek jibgħat tapes tiegħi l-barra minn Malta, ġifieri l-ewwel album u ffinanzja, morna Londra x ma kienx hawn studio użaw u ffinanzja u għamilniha f'ġurnata. U din b'Blue Summer Lines jiena kont se nagħmilha kien se jkolli hit kbira Londra. U miet. U jien ngħidlek li di batili biex ibattili ta' dakinhar. Għaliex kif intqajna jiru Michele, dan semmajt song dedikata lilu li kien kitib li Michele 25 years ago, semmajta fuq ir-radio, tajta lil-Twani Xeri biex isemmaħħa. 5 minuti wara jċempilli Michele, għalli inta għadek attiva nagħmlu album. Mela. Jien nemmen fihom dal-affarijiet. U affarijiet li baqgħu jiġru, pereżempju jkolli bżonn xi ħaġa, tiġini. Inkun naqra dawn noħlom bih jew jgħidli xi ħaġa. Xi ġmiel. Mela. Minnu l-iktar kompetittiv minnkom? Naħseb. Jiena mdorri jiena kont nilha fil-futbol ukoll. Ġifieri. Dejja, skużani, qomtilkom ejjew dejja, ħalli nilagħbu l-logħba bil-mod it-tarġa dejjem. Mary Rose, xanna bżonnok. Għanna raw xtawna ta' convenience, mela unek għanna il-ħani sticks, għorra, jidu bħal ta' laħsel imma sticks. Inti għandek ekku kol. Mela, xa tamlu bijom daw, mux tiklu għom għal-istem, bħat għadu għom għara matte. Min ħajamel li twal torri f-minuta. Għaj maħej. Għorraj. Torri għamil torri. Timdorri għabba s-setti. Jitla l-ħin issa, tlaħna f-fom, f-fom, mela, mela, f-fom. Nittuħom l-ok. Mela, ħalli, sekonda ta. Għorraj, tlaħna, tlaħna, tlaħna. Għalli n-nek u kol. Tlaħna, tlaħna, tlaħna. Mus-suppost, immek taħtu. Mela, min ħajamel li twal torri.
importanti ħafna ħalli naraw min se jnexxilu. Mhix faċli. Titi kollok il-tikollok. Inti għandek paċenzja, Mary Rose. Għandi paċenzja. Iva. Għax anke l-affarijiet tal-idejn inħobna. Crochet, per eżempju, knitting. Toqgħod attent ara, torri fuq torri. Għax il-bilanċ. Fawla Mary Rose. Titla fil-bilanċ kollu. Fuq xurxin, fuq xurxin, Elin. Mhux ħdej xurxin. Fuq xurxin, hawnhekk. Għamel il-fele se jinqalgħu. Skada l-ħin, ħalluhom, wieħed, tnejn, tlieta. Waqgħula kollha, ma rnexxilu jagħmilhom lino. Frosa, trebaħ dil-logħba lino, ma bdew. Għamilu ħdej xurxin biex jifqu ftejt xurxin. Għajtu kemm jas. Laqas jimma kħed iġni f'moħħi, mela. Għaliku koll għanna r-rigal, grazzi l-Aroma Restaurant. Ħankun malino Mary Rose minn għu ftit sekondi oħra fejn ukoll ħanitkellmu rigward l-album, ħanisimgħu l-vuċi sabiħa ta' Mary Rose ukoll anke bis-single il-ġida. Dan kollu waqt sibtek. Importanti titilqunix u l-bqija ħalluk f'idejja b'għu hemm. Sibtek jixtieq jirringrazzja. Lura magħna għamiltilhom il-kafè tant hi wara dawk li kellna. Ħalib, ħanġibilkom il-ħalib. Iva, jiena lactose free, please. Grazzi lil Doris, all right, għalik għandi l-lactose free kollox naħsbu aħna. Għalik ukoll tajjeb lactose free. Mela, li biżejjed, all right? Da kollox bħali. Ħawduna, kollox bħalek, vera. Mela. Mela, thank you ħafna. Ismani, Mary Rose. Żguru mhux forsi minn għu ftit jew ħa nisimgħu il-kanzunetta kif għad tissingi ġida Forever Young. Però li xtaqtek ngħid lek ukoll dal-album naf li bħalissa rikjesta fuq ukoll, dal-waqt ħadd murilna barra, għajdilna għax se jiġi malaj. Jiena qed nistennissa u li mmur nagħmel promotion tfejji batudi mmur hu jien rajn. Isma, jiex il-Germania biss issa. Jien liġi, ta'? Isma, jekk tiżżar ma neħdok fil-bagalja kien jgħid il-papa. Għaldaw il-pupi. Ħa ngħidlek jiena my dream kienet dejjem. Edith Piaf kienet tivvjaġġa bil-ħbieb magħha. U jiena that's my dream. Li kolli, per eżempju, konserts u hekk u nara ħbib tiegħi miegħi. Kemm int ħelwa, ħelwa wisq. Veru. Ta' vera. Ħallu f'idej il-bambi, nu. Però titlaqinni xena fli ħażebbuċi tibqa' number one. Eżatt. U Malta ħa ngħidlek, Malta tibqa' dejjem posti. Anke, per eżempju, anke meta kont Ġermanja, fis-sajf kont niġi nagħmel il-musicals hawnhekk jew l-operetti ma' Georges Mikallef, per eżempju. Jina Malta ma nistax inħallija, l-ewwel nies l-udjenza Maltija ma nsib bħala mkien. Mhux għax hawn daw, per eżempju, imma l-udjenza Maltija nħossha bħala ħbib tiegħi. Tati s-sappor, vera, għanna vera zaħar, pro għarbna kbira. Umma raw muni, għax dak l-intijom mitun l-ura, l-inħabba l-intijom mitun l-ura. U barra minn Malta, dik jajdu li inti kif per eżempju titla fuq il-palk u tintilef. Għax jina mrawma, ek, fit-tajjeb, u, fit-tajjeb. Li nishtiq minn għandkom, issek, ħarsu rej xirxin, nistimma neżisti xina, u għatu messaċ li l-xurxin, verament, mandi ġubju ħajkum minn qalbkom, imma xtajdu minn qalbkom li l-xurxin f'dal-ħin. Mela, tibda Mary Rose, Lejlino, fidejkom. Lino, jina mindu talaq il-papa, titaf li inti ħadd postu u postok ma jieħdu ħadd. Minn kobbu għaldejjem. Jien ngħidlek l-istess, kemm jiena nimiet il-mama. Sitt mamma oħra, mhux jien biss sema kaħu. Ġelta nagħmlu xi ħaġa li fil-privat ma tantx nagħmluha għax il-mamma ma kienetx turi ħafna imħabba. Il-papa kien hekk, imma issa qed nitalmu bil-mod il-mod. Nurwa bil-biċċa xogħol.
Jina nirringrazzjakom ħafna u dak hu sabiħ aktar program tagħna li juri li wara kollox kulħadd huwa l-istess, mis-sema l-isfel kulħadd huwa l-istess. U kif qalet ukoll Mirrose, l-emozzjoni tagħna nruhom minn kollu, xi ħaġa vera importanti ħafna li tfisser ħafna. Jina wkoll għandi rigalja likom, grazzi ħafna l-isponsors tagħna, għandna l-ikel grazzi l-James Caterers, kif ukoll għandna prodotti grazzi l-Tard & Co. Għandna wkoll il-Hello, grazzi l-Dillon's House of Candy, ħantuk Goodie Bag bil-makeup, grazzi l-Golden Rose, grazzi Beauty Cosmos naflit ħof. Naflina f'indellek. U Lino, ħanibotuk tamel back message għantijana. Alright, tal-Precious Pears and Beauty. U għadkom ukoll il-Fjuri, grazzi Romano Kassar, u kif ukoll l-Ikla ġewwa la Roma Restaurant. Illi propju dikjata kongrazzi wkoll lil Mario u kif ukoll ħantuk voċer grazzi lil Beauty Team. Mela, grazzi li kontu magħna, minn hawn ftit ieħor ukoll, Mirrose ħatibqa' magħna x'naf qed tieħu gost fil-kumpanija tagħna hawnhekk. Ħafna. Parti mill-familja tagħna llum il-ġurnata. Ili minn dub bdejtu dal-programm jien. Disa snin ilu, vera. Vera. Forever Young ħan nisimgħu minn hawn ftit ieħor u jiena ħankun magħkom dal-waqt b'aktar nies li ġew iżuruni għandna l-Maxine Patch illi għandna wkoll x'irrakkuntaw, għandna ħafna iktar sejjer, emozzjonijiet u sorpriżi. مش فوق سيبتك هنكم وكم دلوقتي